B'investiment ta' Tmien Miljun Ewro l-Awtorità tal-Ippjanar ħarġet permess għax-xogħol fuq il-grawnd tal-Futbol tan-Naxxar Lions. B'hekk se tkun qed titwettaq wegħda elettorali oħra tal-Partit Laburista. Wara tant stennija t-tfal naxxarin se jkunu jistgħu jitħarġu b'mod sikuru konformi mas-sistema edukattiva tal-pajjiż u l-aspett sportiv li toffri n-nursery ta' Naxxar Lions. Madwar 190 tifel u tifla ma jistgħux jilħqu l-għanijiet tagħhom għaliex il-faċilitajiet huma limitati u neqsin mill-bżonnijiet bażiċi. Is-Segretarju Parlamentari għall-Sport Clifton Grima qal li tul il-ġurnata dawn il-faċilitajiet sportivi se jkunu jistgħu jintużaw mill-istudenti tal-iskejjel tal-Madwar fil-waqt li wara l-ħin tal-iskola jiġi użat mit-tfal tan-nursery stess. Dawn huma proġetti li l-għan tagħhom huwa li jaqdi lill-komunità li l-għan tiegħu huwa wkoll propju li jassigura li l-iżvilupp sħiħ tal-istudenti tagħna jintlaħaq u dan isir b'mod effettiv sabiex nkomplu nassiguraw li anke s-sistema edukattiva timxi pari passu ma' dak li huma realtajiet tas-soċjetà tagħna. Ix-xogħlijiet se jsiru mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel tagħda. Il-perit tal-proġett Valerjo Xkembri spjega li l-proġett fih madwar 9,800 metru kwadru u jinkludi pitch 11-a-side. Mal-400 spettatur se jgawdi minn dan il-proġett meta jkun lest u se jkun hemm spazju ta' parkeġġ għal 500 vettura. Se jitħawlu wkoll aktar minn 100 siġra. Iċ-Chairman tal-Youth Nursery ta' Naxxar Lions Marlon Brinkat qal li grazzi għal dan il-proġett aktar tfal u żgħażagħ se jgawdu faċilitajiet moderni u tal-ogħla kwalità u anki l-klabb ikompli jikber u jiżviluppa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.